Il-Gvern ta' qabela jinsab maħkum minn dik li tissejjaħ letarġija. Hemm ministri li mhux ilaħqu mal-standards mistennija minnhom u hemm oħrajn illi lanqas jinteresshom l-interess nazzjonali. Sosna dan fuq il-medja soċjali l-eks segretarju ġenerali tal-Labor u ex-chairperson tal-Midja Laburista Jason McAuliffe fejn insista iswed fuq l-abjad illi hemm individwi b'nuqqas ministerjali illi qed itapnu l-Gvern. U attakka bla rażan lil ċertu ministri laburisti fejn qal li mhux biss mhux jelħqu mal-standards mistennija imma sansitra qed jiddisappuntaw bin-nuqqas ta' riżultati, xogħol u mentalità deskritta minnu bħala waħda parrokjali. Jason McAuliffe saħaq li qed jgħid dan mill-esperjenza u bil-provi u insista li jeżistu dawk fosthom illi ma jimpurtomx la mill-Gvern u wisq inqas mill-interess nazzjonali. Iżda jimpurtom biss illi fl-elezzjoni ġenerali jerġgħu jiġu eletti akkosta kollox. Minkejja illi ma semmiex ismijiet huwa temm jgħid illi jaf x'inhu jgħid u għal min qiegħed jgħid. Diskors illi ċertament ma jagħmel ebda ġieħ la l-Partit Laburista u anqas għat-tmexxija ta' Roberta Bela fejn il-qasma fit-tim tiegħu qed tkun waħda evidenti. Wara 10 snin fis-siġġu tal-poter, il-poplu qed jistenna risposta konkreta anke fid-dawl tal-olli tal-ħajja iżda fi kliem Jason McAuliffe stess pajjiżna għandu tmexxija letarġika b'ministri illi mhux ilaħħqu mal-standards.